kien ħafna din it-tensjoni li kien hemm ċertu attivitajiet li kienu permessibbli. Imma mbagħad il-kunċerti ma kienux, it-teatri ma kienux. Inti kif għextax kienet il-pożizzjoni tiegħek fuqha? Jien naħseb li kien hemm ċerti affarijiet li kienu naqra ma kienux jagħmlu sens. Il-loġika ma kienitx it wasn't prevailing tipo. Li jiena dik kienet qed turtaqni. Fis-sens għalfej teatru li diġà palma tajt inti. Teatru huwa post li diġà hija diffiċli li ħadbiħu kollu pereżempju, fimt? U li ħadd tagħmel ċertu tip ta' qlieħ fuqu. Għalfej kien hemm teatri fej 4 seats ma stajx tpoġġi fuqhom, they were at below half capacity. Imma mbagħad kien hemm postijiet oħra fejn stajt tpoġġi mingħajr maskra man-nies. Xorta ħajkun hemm il-background music u tista' titkellem, speċjalment tobżoq fuq dak ta' qudiemek, Tipo għalfejn dik kienet okay, imma li tmur ġo teatru tara play, meta tara play ma nafx jiena in-nies normali ma jmurux jaraw play u qogħdu jkellmu l dak taħdejhom. Jaraw play. Ma jqumux bil-wieqfa għax they were overwhelmed by the music or whatever. Għax dik dawk kienu raġunijiet li bdew speċi tajjatuna, fimt? Dik kienet ir-raġuni li l-nies jistgħu. Waħda minnhom apparentement kienet dik li speċi ta' n-nies jistgħu jqumu, jkun hemm rebus bla bla bla. Minti jiena għamilt qabel il-pandemija, ġifieri il-kunċerti kważi save for the ones pereżempju jien naf at the Beer Festival pereżempju. Kien hemm ħafna konċerti li għamilt jiena fejn nies kienu dejjem bil-qiegħda. Inti jekk tħallas għall-biljett u qiegħed fil-front row, second row, third row, anke jekk qiegħed at the back row, m'intix ħatqum bil-wieqfa. Tiġi altament tala bibek minn dak ta' quddiemek u ħatara l-kunċert sieħ bil-wieqfa, tipux loġika fiha. Fimt? Għalfejn qed tagħtini dik ir-raġuni biex jien ma nagħmilx kunċert.